Il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat kif Schembri ma attendix il-qorti kif kellu ikompli il-każ tal-ibel li fetaħ huwa stess fil-konfront tal-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Dan il-ibel jitratta d-diskors ta' Simon Busuttil waqt dimostrazzjoni li saret fil-Belt Valletta f'Marzu tal-2016. Fil-waqt li l-avukati ta' Schembri, Paolo Lija, Edward Gatt u Mark Vassallo deru u nfurmaw lill-Maġistrat Francesco De Pasquale li ju ma setax jattendi għas-seduta. Schembri iżda fuq Twitter kiteb li ju qatt ma ġie notifikat li kellu jidher fil-qorti. Fl-istess waqt Simon Busuttil fuq Twitter qal li Chief of Staff ta' Joseph Muscat ma marx iwieġeb domandi diretti dwar l-iskandlu tal-Panama. Min xiex qed jibża Schembri saqsa Simon Busuttil. Fis-seduti ta' qabel Simon Busuttil kien xiegħed li d-diskors tiegħu fid-dimostrazzjoni kien indirizzat lejn il-Gvern in ġenerali u li Schembri issemma minħabba li hu kellu kumpanija sigreta fil-Panama. Dan fil-waqt li ġie remarkat ukoll li Schembri kien involut f'numru ta' kuntratti kbar fosthom il-beħ ta' 3 sptarijiet tal-Gvern u tal-Electrogas. Dan ifisser li issa l-kontro eżami li kellu jsir suppost illum ġie pospost għax-xahar id-dieħel. Simon Busuttil u assistit mill-avukat Peter Fenek.